Bidla fis-sistema ta' ħruġ ta' permessi tax-xogħol għal ħaddiema barranin waslet biex fix-xahar ta' Ġunju Identity Malta ħarġet 2000 permess. Dan meta bejn Jannar u Mejju meta s-sistema ma kienx daqstant effiċjenti, Identity Malta ħarġet 3000 permess tax-xogħol. Dwar din il-bidla tkellem il-Prim Ministru Joseph Muscat meta flimkien mal-membri tal-Kabinett ipparteċipa fid-dialogu soċjali organizzat mill-Kamra tal-Kummerċ. Il-membri tal-Kamra tal-Kummerċ nataw l-opportunità li jistaqsu lill-Prim Ministru fuq diversi temi li jolqtu direttament in-negozji fost oħrajn. Il-Prim Ministru qal li huwa konxju tal-burokrazija li se tuħabtu wiċċhom magħhom sidien ta' negozji meta ġew biex jimpjegaw ħaddiema barranin. Għaldaqstant tkellem dwar miżuri oħra li tittieħed fejn ħaddiema barranin li għadhom qegħdin jgħixu barra minn Malta jkunu jistgħu japplikaw online għal permess tax-xogħol. Il-Prim Ministru fisser kif bħala pajjiż qegħdin nesperjenzaw tkabbir ekonomiku bla preċedent, brata qawwija ta' nies fid-dinja tax-xogħol u ratu għalija ta' investiment dirett barrani f'pajjiżna. Fil-preżenza ta' negozjanti, il-Prim Ministru tkellem dwar oqsma ġodda li jattira l-Gvern, fosthom dawk relatati mas-servizzi finanzjarji. Huwa saħaq li l-Gvern se jibqa' pro-business, fl-istess waqt li jkompli jtejjeb il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema u jattira l-aqwa opportunitajiet għal-Maltin. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Frank Farrugia irringrazzja lill-Prim Ministru tal-li qed jiltaqgħu jisma' lill-membri tal-Kamra tal-Kummerċ fuq temi sensittivi. Huwa kellu kliem pożittiv għall-ħidma tal-Gvern u rikonoxxa traħħis ta' 25% fil-konti tal-enerġija għan-negozji u l-investiment li għamlet lena Malta biex toffri provvista sigura. Żied jgħid li huwa jaqbel mal-kunċett tal-iskema ta' reviżjoni tal-kontenituri tax-xorb tal-plastik, madankollu ma jaqbilx mal-metodoloġija proposta mill-awtoritajiet.